għal kull età. Is-sara tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla, il-lejla ħan ospita membru parlamentari miegħi ser ukolli lill-Onorevoli Chris Bonnet. Lill-Onorevoli Chris il-lejla ħan qabdu ħafna nostalġija, waslu fidejja ħafna ritratti tiegħu meta kien għadu tfal. Il-lejla rridu narawhom u rridu nisimgħu naqra x'memorji iġibulu. Kemm l-Onorevoli Bonnet kif ukoll il-mara tiegħu Mexilin it-tnejn li huma avukati hawn minnu tal-opinjoni li diskussjoni bejn żewġ avukati ma tispiċċa qatt. Chris, x'inhu l-opinjoni tiegħu fuq dan il-fatt? Il-lejla ma jistax jonqos li nsemmu kemm it-tfal ta' Chris jiġbħu lil Chris meta kien tfal. Prime time jibda minn hawn ftit ieħor. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time illum it-23 ta' Ġunju, illum jala 74 sena l-kantant Amerikan Lionel Richie, ikona tal-mużika ta' snin 80, dawk il-mustaċċi u n-nokli, kull minnu għex iż-żożija tiegħu fi snin 80 żgur li jaf xi ftit jowwis il-lirika tal-kanzunetti tiegħu. U ifhimni ma ħdux bi kbira li dik il-ġenerazzjoni jkunu jafu l-lirika tal-kanzunetti għax letteralment kont tismagħhom fuq ir-radio il-kanzunetti ta' Lionel Richie ħin kollu. Illum jala 74 sena. Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistieden tiegħi l-lejla. Jiċċelebra l-birthday tiegħu fl-istess ġurnata ma' Cristiano Ronaldo u ma' Neymar. Nilqa' miegħi lill-Onorevoli Chris Bonnet. Kif int? Nsellem lek Owen, Grazzi tal ċettajt l-istedina. Kont se nilqek bl-innu tal-Inter. Imma id-direttur Juventin. Il-direttur għandu problema, pero travelers joġbuni, ġifiri tajja morna ġorta. Tista' takkomoda ruħek jien ħanuħu posti mill-ewwel wara d-desk u tradizzjoni ta' prime time nirreġistra kull min Mdolli nitkellem Owen Bonnici, pero daqsxejn differenti. Dak ikbar minni, Isem u kunjom? Chris Bonnet. Chris Bonnet. Data ta' twelid? 5 ta' frar 1982. 1982. Għalaq 41. Iva. Isma' vera life begins at 40? Ma nafx, ma naħsibx. At 40, il-Malti memx isbaħ minnu. Mal-40 jibda jettanta. Fil-kas tiegħi vera, vera. Fejn inti mwieled, Chris? Jiena mwieled tal-Pjetà. Pjetà, residenti? Residenti Marsa Scala. Marsa Scala, professjoni? Avukat, propjament avukat. Kullum segretarju parlamentari. Illum beħsib naqabdek ħafna nostalġija jien. Għax waslu fidejna ħafna ritratti ta' tfulija tiegħek. Però qabel ma nibdew nitkellmu fuq ir-ritratti, għada jibdu uffiċjalment is-sajf jekk tala' għajnejk u taħseb fis-sjuf ta' tfulitek. L-isbaħ żmien ta' ħajti hu. Is-sjuf huma is-sajf huwa fejn inti meta tkun tifel tagħmel il-memorji. Inta ħares lura, inti x'tiftakar ix-xitwa, tiftakar l-affarijiet li jiġru fis-sajf, il-biberiji li tagħmel fis-sajf. Minħabba l-fatt li għandek ħafna ħin tiġri barra, ħna meta konna żgħar konna niġru barra. Veru. U jien trabbejt il-gżira. Il-gżira kellek fil-għaxija dejjem ix-xatt mal-mami, dejjem ix-xatt hemmhekk niklu l-pastizzi, dak iż-żmien nilagħbu l-futbol bil-pakketti tal-juices dak iż-żmien jew mazzkarti bit-tejp biex nagħmlu ballu nitfal kollha tal-gżira kienu jinżlu hemmhekk, però s-sajf ukoll ifakkarni fil-ġranet sħaħ minn filgħodu kmieni sa fil-għaxija nar taħat l-armir ma' missier jommi u mal-familja kollha, mazzijiet mal-kuġini. U ma tażardax toħroġ mill-ilma. Le, m'għandek ċans. Bil-ġlied mal-mami, il-mami tidni noħroġ biex niekol u b'ġlied oħra wara li niekol għax kien hemm din it-tradizzjoni dak iż-żmien li eżatt kif tiekol ma tistax tinżel fil-ilma. U Santen Lotion, ma kontx nistalih
Ma konx istalih, però l-mammi kien ikollha raġun, għax illum għandi tfal u nafu Taf xi ġifieri. Għandna l-istess ġlieda magħhom illum biex nagħmlu suntan lotion lilhom. Għetlek li waslu r-ritratti tiegħek żgħir f'idejja, ħanarawhom flimkien u għidli naqra hekk x'memorji jġibulek. Ara tlaqna. Dak huwa prova, to be fair. Dak huwa prova dak ir-ritratt. Jiena meta jgħiduli kif titkellem fil-pubbliku, jien ovvjament ix-xogħol li għandi l-politika u anke l-avukatura twaslek biex titkellem fil-pubbliku. U jien dejjem jgħiduli x'konfidenza għandi biex mal-mikrofon u biex nitkellem fil-pubbliku. Jien dejjem ngħidlhom jiena missieri minn mindu tallimt nimxi u nitkellem, qabad mikrofon defisuli ġoħal u tefani fuq palk. U dak ir-ritratt huwa prova ċara, hemmhekk dak ir-ritratt li kellna wkoll hemm dak il-xismu. Ġaralek hemm. Dik kont samt rasi mal-koxxa tal-kċina, tal-bib tal-kċina. Jiena ma niftakarx imma l-mami tgħidilek eżatt l-istorja Min jaf x'inkwieta lejha. Kont qed nikrolja l warajja u flok tħall ġol bib. Letteralment tħall ġol bib. Tħall ġol Ġol koxxa kantunier. tal-bib iva. Fil-fatt għandi l-marka tagħha dik, illum għaddew 40 sena b'madhom. F'dan ir-ritratt, Chris. Dak ir-ritratt qabadni nostalġija, però fl-istess ħin jagħmilni ferħan għax dik hija l-pożizzjoni li llum it-tfal tiegħi jieħdu miegħi. Dawk kienu l-papa. Jienu l-papa konna nqatt il-papa kien jaħdem ħafna, l-papa kien jaħdem fil-ħodu, kien jaħdem l-isptar, technician fil-għaxija kien imur idoq fir-ritratt li rajna qabel, kien propju x'missieri mużiċist u kien joħodna miegħu. Allura rari kien ikun id-dar, allura l-momenti li kien ikun id-dar il-papa bħal kull tifel ieħor ta' dik l-età kienet lena tiegħi li mmur nintefgħu naraw it-television konna, ovvjament strettament sports, partikolarment futbol u llum nieħu pjaċir li meta nasal fil-għaxija jew fil-weekend jiena wkoll ma tantx inkun id-dar minħabba natura ta' xogħli. It-tfal tiegħi jiġu jagħmlu l-istess ħaġa miegħi, allura xi ħaġa li nossal qalbi ħafna. Memorja sabiħa dik. Ta' dik l-età kont ġa interist. Dejjem, interesti twilet. Issa jekkux preġu jew defetti hija xi ħaġa titwilet biha u tibqa' hemmhekk. Il-passjoni hija xi ħaġa li ma tbiddilha b'xejn. Il-passjoni xi ħaġa li tkun ġo fik u tibqa' ġo fik. Jien għandi l-passjoni tal-futbol, għandi l-passjoni insomma l-Inter, però nara min għandu l-passjoni għall-lob tan-nar, min għandu l-passjoni għall-kaċċa, min għandu l-passjoni għall-festi. Dawn persuni li nammira b'mod immens, għax għall-passjoni tagħhom, tinsiex inti l-passjoni qatt ma tagħmel flus minnha. Qatt, ġifieri mhix xogħol hija xi ħaġa li inti tinvesti fiha il-ħin tiegħek. Però daw il-passjonijiet iwasslu biex għandna l-kultura rikka li għandna f'dan il-pajjiż. Allura xi ħaġa li nistgħu naqra politiku, hija xi ħaġa li anke bħala gvern irdu dejjem nixprunaw għax affarijiet sbieħ dawn. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Chris, Marzu 2022 ġejt elett fil-Parlament Malti. Jekk tħares lura dawn is-sena u 3 xhur, kif tiddiskrivihom? Roller coaster. Kienet, ħanibdew minn Marzu. Marzu mal-moment illi tieħu l-aħbar illi inti ġejt elett, meta jgħidu ħajtek tinbidel in an instant. Inbidlet in an instant, literalment inbidlet in an instant. Ġraw affarijiet illi l-ewwel ġimgħa kienet bler. Ma nafx ġara jiġifieri, ġraw ħafna affarijiet, momenti sbieħ, momenti li ħadd pjaċir qatt mal-familja tiegħi. F'suċċessjoni ġejt maħtur segretarju parlamentari mill-Prim Ministru, ġuramenti u dawn l-affarijiet, però mbagħad tibda taqbad talon itri u din is-sena kienet sena rikka ħafna. Jiġifieri jiġi xiġri mill-karriera politika tiegħi. Di l-ewwel sena u 3 xhur li għadhom kemm għaddew san ġorru miegħi. L-ewwel qed tallimt. U jien għandi suġġett partikolari ħafna l-fondi Ewropej, suġġett tekniku ħafna li jmiss mal-aspetti kollha tas-soċjetà tagħna. Iva, responsabilità ta' ħafna flus u responsabilità li inti tara li kull settur qed iwettaq proġetti kif suppost qed iwettaqhom. Li huma proġetti li fl-aħħar 10 snin bidlu l-pajjiż. Jiġifieri għandna din responsabilità fuqna li naraw li nkomplu inbidlu. Par kienet sena li iktar ħaġa li nibqa' ngħid huwa kemm tallimt. Tallimt f'dan is-suġġett u tallimt ukoll. Hemm differenza bejn kun kandidat u tkun membru parlamentari. Għax meta tkun membru parlamentari, in-nies jiġu iktar intimi miegħek, jiġu jitkellmu fuq l-aspirazzjonijiet tagħhom, fuq il-problemi tagħhom b'mod iktar intimu. U din is-sena tallimt ħafna kemm għandna persuni li għandhom bżonnijiet differenti fis-soċjetà tagħna,
U kemm għandna persuni ġenwini wkoll, ħafna nies jaħsbu li l-politika il-politiku qiegħed hemm biex in-nies jiġu għandu joqogħdu jitolbuh il-pjaċiri kemm il-darba smajni għadi. Mhux vera mhux vera. Ħafna nies ħafna drabi ma jridux jitolbu pjaċiri, ma ħafna drabi jixtiequ jaqsmu miegħek esperjenza. Xi ħaġa li forsi ma jixtiequx lil ħadd ieħor jgħaddi minn dak li għaddhom minnu huma. U hija xi ħaġa sabiħa inti mbagħad tiġbor dan il-pakkett kollu ta' emozzjonijiet tan-nies twaslu fejn għandek twaslu fl-istrutturi interni tal-partit jew fil-każ tiegħi peress li qed fil-kabinet direttament mal-kollegi fil-kabinet u l-Prim Ministru u jiġu l-oħrajn ukoll bil-pakketti tagħhom ta' emozzjonijiet tan-nies u minn hemmhekk tara il-politika tal-pajjiż issir quddiem għajnejk. Jekk tħares lura l-ikbar sodisfazzjon ta' dawn is-sena u 3 xhur. L-ikbar sodisfazzjon ta' dan is-sena 3 xhur bla dubju kien il-fatt illi għalaqna n-negozjati mal-Kummissjoni Ewropea fuq il-pakkett tal-Fondi Ewropej il-ġodda fi żmien rekord. Dak abbażi ta' ministeru, ġifier meta ngħidu x-xogħol politiku li għandi tal-kabinet, dik l-ikbar sodisfazzjon żgur għax irċevejna ċertifikat mill-Kummissjoni Ewropea kemm il-Gvern qed jaħdem tajjeb. Allura per konsegwenza il-fiduċja li tani il-Prim Ministru qed nipprova nsarraf b'xogħol tajjeb u dak huwa speċi ta' ċertifikat. Fuq livell iktar personali kien hemm familja partikolari li kellhom bżonn l-intervent ta' politiku mhux għax kellhom bżonn il-politiku, ma huma ma setawx jaslu bir-riżorsi illi kellhom u b'dik in-naqra saħħa li għandi b'kuntatti li rnexxieli nagħmel fil-politika, irnexxieli din il-persuna waħda minnhom hija marida kellha bżonn intervent malajr, mhux intervent kirurġiku, jiġri kellha bżonn għajnuna partikolari u wara li għaddhom ħafna qtuħ ta' qalb bl-intervent nexxilhom jaslu. U hija xi ħaġa li meta ġew jirringrazzjawni għattilhom qas irrid ringrazzjament għax għall-ewwel darba jiena lekk jagħtaw. Jiena tlajt fil-Parlament mort tal-elezzjoni ġenerali offrejt ruħi quddiem in-nies biex jien mhux noqgħod ngħid li nixtieq nagħmel id-differenza ma nagħmel id-differenza. U dak kien naħseb l-iktar episodju fl-aħħar sena u 3 xhur li għalli all-right, Chris, dak huwa xogħolok. Fadlinna bis 30 sekonda, però għandi kurzità jiena, kemm inti kif ukoll il-mara Mexilin it-tnejn avukati. Hawn minnu tal-opinjoni li diskussjoni bejn żewġ avukati ma tispiċċa qatt. X'tgħidilna inti li tgħixha kull. Però apparti li aħna avukati jiena u Mexilin raġel u mara miż-żewġin. Jiġifieri żewġ avukati, żewġ skrivana, żewġ mastrudaxxi, fl-aħħar mill-aħħar f'argument bejn raġel u mara l-mara ħadd erbaħ dejjem. So ma tantx tagħmel differenza dik tu bifer. Qabel nagħlqu kemm nixtieq nikkumment żejr rajna ritratti tiegħek meta kont żejr. Però jekk naraw ir-ritratti ta' tfal tiegħek litteralment fula maqsuma miegħek minn hawn ftit oħra ħan naraw ir-ritratti hawnhekk qegħdin naraw. Dak iż-żgħir, dak Luka żgħir. Litteralment. Jiexbħuni. Niftakar meta twilet il-kbir Matteo x'kien dik l-età fej kont naħdem dak iż-żmien kien jasal it-tifel u kien jgħidu ara wasal Xerox. Naflet namer reklam. Għax fotokopiva. Jiena l-mara biex niċċajta ma ħadem ngħidilha jiena m'għandix. Matteo kellu l-eżamijiet dis-sena u l-ewwel darba. Iva għandu l-eżamijiet għaddej minnhom bħalissa, ovvjament bħalissa għaddej Nawgurawlu. Iktar ommu ta' jiġifieri milli hu bħalissa debet il-qalb, però iva nawguraw lilu u l-tfal kollha illi qegħdin jagħmlu l-eżamijiet. Jien ngħidlek grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla għandna ftit regalizzar biex nuru apprezzament tal-li ġejt qattal ħin hawnhekk fil-fatt grazzi għalkun għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' sosis differenti f'dan iż-żmien tas-sena għal barbecues tiegħek żgur li rnexxelek tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta mhux biss tajbin għall-ikel però ovvjament tajbin għal saħħtek kif ukoll grazzi għal jogurt ħad titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin. Tista' tgawdihom fil-format klassiku bit-tesħun jew inkella issa li saħan sew it-temp tista' malajr tagħmel xarba friska u tkun qiegħed tgawdi xarba naturali b'toma tajba. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata it-tajba. Grazzi ħafna u vera ħadd pjaċir tal-programm. Grazzi. Ħammorru fażejra ta' riklami kif niġu lura ikompli prime time Paul Mac. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. The
Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. Total Tools, super on quality, super on price. Angle grinder 750 watts għal prezz ta' 69 euro u 71 ċentesmu. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun. Made with love. Kun. Made with love. Best Deal Properties. OK Home summer sale throughout June. OK Home. Bring life to your home. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Ejdu li naqra, meta tara riqdek, ma tibdowx tejru għalija u tixtiequ li r-raqda tal-lejra tkun daqshekk peaceful daqs kemm ir-raqda ta' Nelly bħalissa. Ma tafx jgħidulek hu, kell priqet la tqajmux. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom li aħna flimkien ma' AAA Affordable Appliances qegħdin ntukom iċ-ċans li dan is-sajf meta tivvjaġġaw dejjem ħadkunu qegħdin puliti u l-ħwejjeġ tagħkom ma jkunux qegħdin imkebbxin. Għax għandkom iċ-ċans li terbħu ħadida tal-modija pocket size letteralment tanti żgħira u kapaċi li tistgħu toħduha magħkom meta tkunu qegħdin tivvjaġġaw u biex tipparteċipaw din il-kompetizzjoni faċli ħafna. Tridu turuna ritratt tal-ħadida tal-modija qadima tagħkom biex ovvjament intom tkunu qegħdin tikkwalifikaw għal din il-kompetizzjoni. Batul ir-ritratt tal-ħadida tal-modija tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew inkella Instagram u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal AAA Affordable Appliances jista' joħroġkom rebbieħa u tiftakru fina kull darba li tkunu qegħdin imsifrin. Jien nawguralkom il-lejl tajjeb ħaniltaqgħu għada fit-8 sa dan it-tant nixtieqkom il-lejl tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Elif Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental.
f'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.